Jista' jkun li ismi ħadilkom ftit raskom dal-aħħar. Carlo Cutis jien. Twelid Londra. Insertaw ġenituri kienu xogħol Londra dak iż-żmien. Imma l-bqija ġejt imrobbi Milan. L-om il-missieri inħobbhom ħafna. Imma fl-istess ħin meta żgħira kont diġà nħossni kemm xejn differenti minnhom. Ommi fit-twolita rifset biss il-Knisja għal praġett, għal griżma u ovvjament imbagħad biex tiżżewweġ. Jien anke ta' tifel ma kontx noħlom li ngħaddi minn quddiem knisja li ma jidħolx ġewwa fiha. Naf li ġewwa f'kull knisja hemm dak l-aktar inħobb u li jħobbni. Minn fejn ġiet din il-grazzja ma nafx. Forsi għalhekk grazzja għax mhux wis mistennija. Imma naf żgur li waħda mis-setturi tagħna id-dar kienet tħobb kellimni ħafna fuq Ġesu. Rumena qalb tad-deheb. Fejn kont ngħix ma kellix mużew. U għalhekk meta kien wasal iż-żmien kont jien stess li kont tlabt biex nibda nitqarben. Niftakar il Monsinjur kellu jagħmel li eżami. U allura peress ma kellix katekiżmu formali, tgħix kemm kont fittix ta' tifel xkejken li kont biex ngħaddi. Minn dakinhar tal-ewwel qarbina ħadd tal-missjoni tiegħi ta' kuljum biex ma nitlifx quddiesa, rużarju u xi adorazzjoni xkejkna qed ninduna li tkellim biss fuq il-passat Tommi. Imma issa l-istorja differenti. Naħseb tant kemm ġinenta bil-mistoqsijiet li kont nagħmlilha u bil-konversazzjonijiet tiegħi li dejjem inkludu xi qaddis jew xi biċċa bil-Bibbja. Li b'xi mod anke jibdet tieħu l-fidi tagħha bis-serjetà. Insomma, il-mulejk bil-wisq. Nista' biss nimmaġina x'ferħas meta ra li ġad bittati kasu b'aktar serjetà. Nena tiegħi immorru għal xi adorazzjoni ewkaristika flimkien. Ta' spiss saqsuni x'immur nagħmel. U ġieli anke jien stess taqsejta lil innifsi il-mistoqsija. Għax mhux dejjem ikolli kliem biżżejjed xi ngħid. Imma l-adorazzjoni hija l-istess bħal meta mmorru nixxemxu fuq xi lecture f'xi bajja. Iktar ma nqogħdu fix-xemx, iktar insiru somor, jew homor insomma. U iktar kemm noqogħdu quddiem Ġesu Ewkaristija, iktar nitqazzu. Naf li dan li ġej kemm xejn fatt stramp. Imma xi raġuni dejjem ħassejt li semmu teta żgħira. Dan is-sentiment bħal donnu kien ta' kuraġġ għalija biex ngħix bħalli kieku għada min issa nkun hawn. Nena tiegħi nimla ħini, nagħllem il-katekiżmu lit-tfal, immur ngħin fil-kaffetterija tal-Caritas, nintaqa' ma' sħabi tal-oratorju, indoq is-saksafon, nilgħab il-futbol, nom, ħafna ħin il-bot mid-dar insomma. Sakemm ma nkunx fuq xi biċċa xogħol fuq il-kompjuter. Fejn jidħol il-kompjuter u mbagħad ħafna ħin ta' riċerka, trial and errors. Insomma, tafu biżżejjed kemm jirrikjedu ħin, websites u video editing. Ma nafx tafux, imma toġobni ħafna il-ħajja ta' San Pawl. Il-mod ta' kif xeret il-fidi tiegħu ma' diversi pajjiżi, affaxxinanti. Jiena nemmen li bl-internet illum faċilment nippruvaw nimetawh. Fil-passat, kont għamilt website dwar qaddisin żgħażagħ u riċentement kont nitkellem ma' qassis ħabib tiegħi. U ġiet l-idea naħdem fuq mużew virtwali. Żgur b'xi mod ġieli smajtu b'xi miraklu tal-Ewkaristija. Jaqbadni l-bart kif niftakar f'kull wieħed minnhom. Xi prova aktar ċara għandna bżonn biex narfu kemm Ġesu tant preżenti mal-allum. Immaġina li kull miraklu Ewkaristiku ikun dokumentat f'website waħda. Mijiet ta' mirakli. Ma kien ħsieb insomma. Dawn il-missieri ġennintom induru l-Italja u nsifru lemmu l-hawn biex nipprova niddokumenta kull miraklu. Sissa ġbart informazzjoni fuq iktar minn 130 wieħed. U forsi ftit self-promotion. Jekk trid tista' żżurhom fuq mirakolewkaristiċi.org. Għodda sabiħa wisda l-internet. Imma ma jħux post il-kuntatt fiżiku lanqas. Ħalli toma tajba ma' kull persuna tintaqa' magħha, ma' dawk viċin, mal-barranin, ma' dawk tal-istess fidi u anke dawk li mhumiex. Ibni relazzjoni u meta jiġi l-waqt żerżaq kelma ta' ġid. Fejn hemm bżonn b'ħafna ħabba u rispett, idħol f'argumenti, ċista, ma jagħtux kasek, il-verità ma tinbidilx. Jedikolawk, il-verità ma tinbidilx lanqas. Jekk xejn naħseb iktar japprezzawk. Ngħid għalija
Dan lajxin laqani ma' ħafna nies differenti u interessanti f'ħajti. Il-moħħ jaf jgħidlek ħafna affarijiet. Imma llum wiċċi minn qudiem ngħidlek dawwar ħarstek. Id-dwejja u il-qalb jiġu meta toqgħod ħares lejn innifsek. Jekk iddawwar ħarstek lejn Alla, tgawdi l-ferħ. Din il-konverżjoni li tolli ħarstek minn isfel għal fuq. Mill-bqija gawdi, il-ħbieb, in-natura, it-talenti u dak li Alla kapaċi jagħmel bik.